Naqa Joseph Castillo li huwa d-direttur taż-żgħażagħ tal-Federazzjoni Maltija tal-Judo nilqak magħna l-għodwa tajba. Kif tħalltet li għandi flash news? Eżatt. Għajdilna. Eżatt. Isaac Bedzina li huwa one of our senior athletes għadu kemm rebaħ il-silver medal fil-Commonwealth Judo Championships li bħalissa qegħdin isiru ġol-India. Nisperaw li naraw fil-programm meta jiġi l-ura li għan intervista. Illum għan nitkellmu dwar proġett li jintkom bdimtu ħafna fuq u preparazzjoni lezzjonijiet tal-ġudo fl-iskejjel Maltin. Kif beda ħsieb dwar dan il-proġett? Eżatt, l-għonet il-ġudo huwa tislet għandu tlet fażijiet fiha. Għandu l-ġudo bħala martial arts għax ħareġ ovvjament minn sport aw minn arti marzjali tal-ġujitsu. Il-ġudo mbagħad evolva wkoll bħala sports, però l-ġudo minn dejjem kien fl-oriġini tiegħu bħala metodu tajjeb ħafna ta' physical education. U dana kemm il-Malta Judo Federation, wanka l-International Judo Federation, dejjem saħħu fuqu. Ħanibdew naraw xi ritratti wkoll. U aħna ħadna minn dejjem affassna fuq dan l-ispunt kemm ma-Dipartiment tal-Edukazzjoni u ma' assoċjazzjonijiet oħra għaliex il-ġudo jgħin ħafna fl-iżvilupp ta' sports ieħor biex nintroduċu il-ġudo fl-iskejjel. Dan diġà qed isir barra minn Malta bħal Slovenja, Franza u l-Ingilterra diġà huwa xi ħaġa regolari u Malta konna lilna naħdmu fuq qadi biex nintroduċuha. U issa għandna dan iċ-ċans u fil-fatt bdejna f'Ottubru. Qed immorru fl-iskejjel tal-istat għalissa fil-kolleġġi u bdejna mill-middle school. Kif qed jintlaqa' mill-bidu? Hemm interess qawwi ħafna, kemm min-naħa tal-headmasters u l-headmistresses tal-iskejjel, kemm min-naħa tad-dipartiment l-edukazzjoni u l-istudenti infushom. Għalihom hija xi ħaġa differenti. Ovvjament qed intuwilhom perspettiva differenti, huma meta jaraw il-ġudo jassoċjaw ovvjament ma self-defense u jassoċjaw ma sports, però ħna qed intuhulhom bħala physical education. U jidher li tlaqa' ħafna. Xi ħaġa importanti x'hawnhekk mela għandek id-dixxiplina. Għandek qed tistudja psikoloġikament xi ħadd kif se jaġixxi allura inti għandek il-coordination ukoll ġi tant hemm. Forsi qed ikun jaħseb biex jgħidlek mela. Unwaġġa naqla xi daqqa jew jitfani mal-art dak li jkun. Il-ġudo kif qed inna l-muħlu mill-ġurnata qiegħed fuq mod xjentifiku. Il-programm, il-framework li qed nużaw huwa dak ta' long term athlete development, jiġifieri qegħdin ngħidu isma' inti qed tibda at the age of 5 u tista' tibqa' tkompli sa' over 60 years. Tista' tibqa' tipprattika l-ġudo fuq it-tapit ma' ħadd ieħor f'din il-fażijiet kollha tal-età. U at each stage tal-iżvilupp ta' dak li jkun, aħna dejjem qegħdin niggru u dejjem għaddejji minn waħda l-ora, il-ġudo jvarja għal dik l-età. U allura dak li jkun qed ikompli żomm kif naqbel żomm attiv u jew tiżomm b'saħħtu. Il-federazzjoni minn żmien għal ieħor żviluppat ukoll matul is-snin u min jaf kemm tieħu pjaċir li tara kif għadek kemm semmejt li jisaqa' lik huwa unur, huwa soddisfazzjon. Huwa l-ikbar soddisfazzjon meta inti tkun qed tara dawn it-tfal jikbru jiżviluppaw illum jitwalu iktar minna, tarhom fuq it-tapiti jirrappreżentaw il-pajjiżek u dak il-frott li inti tkun dak il-ħidma li tkun għamen tkun qed isservi u jiswa bħala. Kont sorpriż jew kif bdejtu tattendu fl-iskejjel il-mod ta' kif laqgħukom l-istudenti fis-sens għall-bidu ħajkunu qegħdin jistudjakom xinu ġej ma hija xi ħaġa li ħaġġib ħafna enerġija wkoll fl-iskejjel. Iskanta Antonella, it-tfal qishom minnhom infushom diġà hemm il-bażijiet tal-ġudo fihom. Għaliex l-ġudo għu grappling sport, fall meta jkun qed jilagħbu flimkien qegħdin jimbxu xulxin, jimbuttaw xulxin, taf kif. Imma ovvjament bil-ġudo qed isir b'iktar disċiplina. U daw l-elementi li jkunu diġà fihom tiskanta joħorġu mill-ewwel. Jiena sorpriż li mal-ewwel jumejn, l-ewwel żewġ sessions li nagħmel ma' dawn it-tfal, mill-ewwel turi li hemm talent tajjeb għal dawn biex isiru ġudokas futuri tat-tim nazzjonali ta' Malta. Kif tħares lejn il-bniet u s-subien issa? Ġifieri hemm differenzi jew anke tara lil bniet ukoll hemm interess? Hemm interess ħafna iktar qawwi fil-bniet milli fis-subien.
Però fuq il-tapit, kemm il-bniet u kemm il-subien jitrenjaw fl-imkien, din iġġib fihom allura sens ta' valur ta' friendship, iġġib sens ta' valur ta' rispett lejn xulxin, u minn hemm toħroġ il-ħajja normali, għaliex aħna llum m'aħniex irġiela lina u nisa lina, mhux vera, aħna integraw din kollu fil-ħajja mal-genders differenti u hemm iġib dak ir-rispett. Nixtieq li nagħlaq din l-intervista hawnhekk semmejt li inti li għall-benefiċċju li dawk li forsi jixtiequ li jkunu anke interessati u intkom tagħżlu wkoll persuni jew studenti li tħossu li kapaċi u jidħlu anke fil-tim nazzjonali. Ekku, hija. Aħna qed nagħmlu talent identification, bdejna issa għaliex rridu nippreparaw għal games ta' small nations li se jsiru għal Malta fi 2023. At this age tal-middle school li huma 12-year-olds u 13-year-olds jilħu bleżat il-forma tagħhom biex ikunu jistgħu jirrappreżentaw it-tim nazzjonali u għal daqstant qed inħeġġu li dawk il-persuni kollha at the age of 10 to 13 li huma verament interessati li jibdew l-isport tal-ġudo, allura jivviċinaw il-Malta Judo Federation ħalli nlaqgħuhom ma' judo instructors u jkunu jistgħu jibdew. Joseph, jien nirringrazzjak li għal ftit moment ukoll tkellimna suġġett li hemm ħafna xi wieħed jgħid u aħna nisperaw li dejjem iżommna ġurnati għal għandna ħafna programmi sal-aħħar ta' Ġunju, ġifieri dawk ir-riżultati u nistiednu anke lir-rebbieħa li jkunu magħna hawnhekk fil-programm. Il-komplament tal-ħidma t-tajba u l-weekend it-tajjeb se tibqa' ġewwa f'din ix-xita jew toħroġ. Llum ġudo. Ġudo, okej. Naw, pero se nalqu din id-diskussjoni, naddu għal-reklami u nkomplu bil-programmi b'għawem.